Il-frawla Maltija trid tikkompeti ma' frawli importat. Sfida li l-bidwi Malti qed iħoss f'dinja fejn l-aċċess għal swieq internazzjonali sar faċli aktar minn qatt qabel. Permezz ta' Festa Frawli it-tjubija tal-prodott Malti kienet enfasizzata. Dan f'atmosfera ta' briju, kantu varjetà. Mario Sammut, wieħed mill-organizzaturi, spjega aħjar l-għan ta' tmien edizzjoni Festa Frawli. Festa Frawli qed nedukaw lin-nies bil-kwalità li jista' jkompeti bija l-bidwi Malti. Għandna madwar 250 volontier li qed jaħdmu b'xejn volontarjament. Għandna madwar 30 bidwi li qed jaqtaw il-frawli bħalissa u jġibulna hawnhekk u jbigħu huma stess. Min barra li jigwadanja l-bidwi Malti, jigwadanja min jikkonsma l-frawli kif spjegat in-nutritionist Charlene Vassallo. Il-frawli għandha l-vitamina C, għandha l-folic acid, għandha l-antiossidanti li dawn huma importanti għaliex bi frotta waħda ħadd tippreveni mard bħal prevenzjoni tal-kanser. Iżda l-frawli mhux fl-ikel biss daħal iżda wkoll fil-fwejjaħ u xogħol tal-idejn. Għandna fwejjaħ differenti imma l-mejn ovvjament hija strawberry. Il-fwejjaħ magħmulin kollha l-Imġarr, magħmulin homemade. Dejjem jiġu n-nies għaliha, ħafna nies, u dejjem ikollna dan is-souvenirs, dejjem jimxu ħafna għax magħmulin bl-idej. Il-Prim Ministru Joseph Muscat kien fost dawk li żaru Festa Frawli u daqu ftit mit-toma tajba li kapaċi toffri il-bidja Maltija.